Il-Partit Nazzjonalista jibqa' jinsisti li l-Kummissarju ġdid tal-Pulizija għandu jkun maħtur biż-żewġ terzi tal-Parlament fi kliem sempliċi biqbil bejn Gvern u Oppożizzjoni, kif diġà ġara fil-każ tal-Prim Imħallef Mark Ketkuti. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta matul il-jum flimkien mal-kelliem tal-Oppożizzjoni Beppe Fenekadami żar il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fil-Florjana hawn u iltaqa' mal-Aġent Kummissarju Kalmero Magri li dawru mad-depow bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jsellem lill-Pulizija li anke huma frontliners fl-eqqel tal-pandemija li qed naffaċċjaw bħalissa. Adrian Delija tkellem fuq l-importanza li jsaħħu l-kundizzjonijiet tal-membri tal-Pulizija filwaqt li tkellem dwar korp li għandu jkun immexxi minn persuna li jkun approvat biż-żewġ terzi tal-Parlament. L-issues prinċipali li għandna bħalissa rigwardanti il-Korp tal-Pulizija, partikolarment l-opportunità li għad baqalna minkejja li diġà għaddiet il-liġi li jkun hemm kummissarju tal-Pulizija li jkun maqbul biż-żewġ terzi tal-Kamra kif ukoll li jkollu il-permanenza illi ma jitkeċċiex mill-pożizzjoni tiegħu. Waqt din iż-żjara Adrian Delija stqarr li bħalissa pajjiżna jinsab f'salib it-toroq fejn tidħol governanza tajba u għalhekk importanti immens li l-korp ikun verament b'saħħtu kontra nies li qed igawdu impunità dan fl-ambitu ta' diversi skandli li rajna fl-aħħar snin u stejjer li għadhom mifnija b'ħafna dubji fejn kellna politiċi jew nies qrib Kastilja li qatt ma tressqu l-qorti b'akkużi formali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista l-Pulizija għandha rwol fundamentali biex pajjiżna jerġa' jikseb ir-reputazzjoni tajba li kellu fil-passat. Waqt din iż-żjara Adrian Delija iddawwar fost l-oħrajn mal-Control Room tal-Pulizija, id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali, is-sezzjoni ta' kontra droga tal-frodi kif ukoll is-Cyber Crime Unit.